Infetħet berġa l-kura primarja fil-belt bħala parti minn kullana ta' investimenti biex servizzi ewlenin tas-saħħa ikunu offruti fil-komunitajiet. B'kollox dan l-investiment se jlaħħaq l-10 miljun euro. Il-proġett tħabbar mid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn u s-Segretarju Parlamentari għall-Komunitajiet Alex Muscat. Hawn il-Ministru Fearn spjega li fost is-servizzi offruti se jkun hemm il-podjatrija, għajnuna fil-komunikazzjoni għat-tfal u l-adulti, fosthom anki dawk li jkunu għaddew minn operazzjoni u anka testijiet tad-demm. Fl-aħħar sentejn u nofs il-Gvern ċentrali beda proġett biex f'kull belt jew raħal ikun hemm berġa rinnovata jew kompletament ġdida madwar Malta u Għawdex. Bil-berġa l-ġdida fil-belt minn dan il-proġett tlestew 14 il-berġa. Bħalissa għaddej ukoll xogħol fuq numru ta' bereġ oħra li se tlestew fil-ġimgħat li ġejjin fosthom f'Santa Luċija, f'Witilajn, f'Taġorni u xogħol ukoll biex tinkiseb berġa ġdida f'Ħaltarxin. Il-proġett kien possibbli grazzi wkoll għal Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali l-NDSF li fi kliem is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat jeżisti biex itejjeb lis-soċjetà. U naħseb llum għandna eżempju ċar, eżempju tajjeb ħafna ta' kif jista' jsir dan, ta' kif minn naħa qed inġibu dak il-ġid u naraw li dak il-ġid jasal direttament fil-komunitajiet tagħna mingħajr ma nitfgħu l-ebda pis fuq it-taxpayer Malti. Is-Sindku tal-Belt Alfred Żamit qal li berġa bħal din kienet ilha mistennija mill-komunità Beltija u ringrazzja lill-Gvern ċentrali tal-isforzi tiegħu biex il-komunitajiet ikollhom il-kura tas-saħħa meħtieġa.